F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. U tieżiż ninġabru fil-bidu ta' din il-quddisa narfu l-ħtijiet tagħna u nitolbu maħfra tagħhom. Inti t-triq li twassalna ant il-Missier mulej ħnina. Mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna li Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti tatina l-aqwa xhieda tas-seta tiegħek bla tarf billi taħfrilna u tħenna lina. Xerred dejjem fuqna l-grazzja tiegħek biex inħaffu fit-triq tal-wedid tiegħek u tatina semm il-ġid tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktib ta' Ġobb. Ġobb wieġeb lil sħabu u qal: Ekku tassew u hekk inżomm jien. Kif jista' l-bniedem jieħu raġun ma' Alla? Jekk jogħġbu jidħol f'qorti miegħu, lanqas iwieġbu waħda minn 1000. U għaref minn moħħu u taħila kbira. Min qatt ħarraxa miegħu u ħareġ bislim u jeżżes il-muntanji bla ma jintebħu u jaqlibhom ta' taħt fuq il-korla tiegħu u jċaqlaq l-art mis-sisin tagħha u l-kolonni tagħha jitredu. Jikmanda x-xemx u ma titlax. Jaqfel il-kwiekeb u ma jfiġġux. U waħdu firex ismewwiet u saħaq dar il-mostru tal-baħar. U ħalaq l-ors u l-ġgant, it-trajja u l-kmamar tan-nofsinhar. U jagħmel ħwejjeġ kbar ma nifhmuhomx, eġubijiet bla qatt. Jekk jgħaddi minn ħdejja ma naraħx, iwarrab minni bla ma nintendi bih. Jekk jiġi jaħtaf min se jżommu, min se jgħidlu x'int tagħmel hemm, kif nistamela nwieġeb jiena. Xi kliem nażel għal qudiemu. Għad li inġust ma nistax inwieġeb u flok id-dritt ikolli nitlob il-ħniena. Jekk inħarku ma jweġibni xejn, għad li nemmen li leħni jisimgħu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Jeħill il-sini ma s-saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik Ġerusalem. Jeħill il-sini ma s-saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik Ġerusalem. F'xatti xmajjar ta' Babilonja, hemm qadna bil-qiegħda u bkejna aħna u niftakru f'Sion ma s-siġar tal-luq tagħha dendilna ċ-ċetri tagħna flimkien. Jeħill il-sini ma s-saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik Ġerusalem. Għax hemm dawk li jastruna, talbuna nannulhom xi għanja. Dawk li hemm aksuna stennew minna għana ta' ferħ, għannulna mill-għana ta' Sion. Flimkien, jeħill il-sini ma s-saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik Ġerusalem. Kif nistgħu nrannu l-għana tal-mulej fard barranija? Tibbies li jgdilleminija jekk qatt ninsa lilek Ġerusalem. Flimkien, jeħill il-sini ma s-saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik Ġerusalem. Jeħill il-sini ma s-saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik, jekk ma nżommx il-Ġerusalem il-fuq minn kull ferħ tiegħi. Flimkien, jeħill il-sini ma s-saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik Ġerusalem. Minħabba fi Kristu, rrid li nitlef kollox u not kollox bħala knies biex nirbaħ lilu u nkun ninsab fih.
Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien huwa miexi fit-triq kien hemm wieħed li qal lil Ġesu: Tmur fejn tmur, jiena niġi warajk. U qallu Ġesu: il-volpijiet għandhom l-erin tagħhom u l-asafar tal-ajru il-bejtiet, iżda bin il-bniedem m'għandux fejn imitt rasu. Lil wieħed ieħor qallu: imxi warajja. Iżda dak wieġbu: ħallini l-ewwel immur nitfen lil missieri. Iżda hu wieġbu: ħalli l-mejtin jidfnu l-mejtin tagħhom, iżda int mur u xandar is-salt natalla. U ieħor ukoll qallu: jiena niġi mulej warajk, imma l-ewwel ħallini nsellem lil tad-dar. Qallu Ġesu: min qiegħed idu fuq il-moħħriet u jħares lura mhuwiex tajjeb għas-salt natalla. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Talim tal-Evanġelju nitnatfu minn nobitna. Ġesu qiegħed fit-triqtu lejn Ġerusalemm u kien jaf u qalilhom minn qabel lid-dixxipli tiegħu illi huwa kien sejjer Ġerusalemm biex jaqbduh, joqtluh u wara 3 ijiem iqum. Minkejja dan id-dixxipli tiegħu ma kienu fehmu xejn. Hawnhekk San Luqa qed ipoġġilna lil Ġesu għadu fit-triq miexi lejn Ġerusalemm u waqt din il-mixja itina 3 kelmiet ta' Ġesu. U t-tlieta jittrattaw ir-relazzjoni tagħna b'mod personali mal-imgħallem tagħna ma' Ġesu. U l-ewwel waħda huwa bniedem illi joffra lilu nnifsu u qallu: tmur fejn tmur jiena niġi warajk. Tant entużjażma ruħu meta ra lil Ġesu u semgħu jitkellem. Ma Ġesu ma jitħakx bina. Ġesu jagħmlilna l-kundizzjonijiet minn qabel biex aħna nkunu nistgħu nieħdu deċiżjoni informata. U lil dan qallu: il-volpijiet għandhom l-erin tagħhom u l-asafar tal-ajru l-bejtiet, iżda bin il-bniedem m'għandux fejn imitt rasu. Jiġifieri jekk timxi warajja se jkollok triq diffiċli quddiemek, mhux faċli illi timxi wara Ġesu. Ġesu kien isejjaħ lil xi wħud u jgħidilhom imxu warajja. Iżda mhux kulħadd iwieġeb bl-istess mod u bl-istess intensità. U dan qallu: Mallem, qallu l-ewwel ħallini mmur nitfen lill-missieri. Jekk hemm xi relazzjoni intima fid-dinja hija mal-ġenituri tagħna. U Ġesu qed jgħidilna r-relazzjoni tagħna miegħu trid tkun iktar qawwija minn dik mal-ġenituri tagħna. Ġesu jrid jieħu l-preċedenza fuq kull relazzjoni oħra, hi x'inhi. U fl-aħħar nett kien hemm ieħor qallu: jiena niġi warajk mulej, imma l-ewwel ħallini nsellem lil tad-dar. U Ġesu qallu: min qiegħed idu fuq il-moħħriet u jħares lura mhuwiex tajjeb għas-salt natalla. Ħafna drabi aħna nilqgħu bil-ferħ l-istedina ta' Ġesu, nibdew mixjin bil-ferħ warajh, imma meta jibda liebes nibdew inħarsu lura u nħallu l-ħajja li ħallejna. U kultant anki n-nuqqasijiet tagħna tal-imoddi jaqtawlna qalbna. U Ġesu qed jgħidilna: toqgħodx tħares lura, la darba ddeċidejt ibqa' miexi, ħares il-quddiem u imxi warajja. Ħuti eżiż, anke llum il-mulej qiegħed jiġborna madwar il-mejda tal-kelma tiegħu u tal-Ewkaristija, inresqu qudiemu dawn it-talbiet tagħna fil-waqt li ngħidu: mulej ħares lejna u ismana.
mulej ħares lejna u ismana. Għal dawk li fil-Knisja jwasslu l-kelma u jwettqu l-emejjel ta' karità sabiex id-dbatija ta' din il-ħidma tagħhom tagħmilhom tassew ħinja li qegħdin iwasslu l-imħabba t'Alla lill-oħrajn. Nitolbu mulej ħares lejna u ismana. Għal min qiegħed ifittex il-verità sabiex isiba fl-aħbar it-tajba tal-Evanġelju permezz tad-dialogu ma' min jemmen. Nitolbu mulej ħares lejna u ismana. Għat-trabi li qegħdin jissawru fil-ġuf u għal dawk li għadhom kemm twildu sabiex jiġu milquha b'ferħ u b'ħafna mħabba. Nitolbu mulej ħares lejna u ismana. Għalina li ġejna għal din iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija sabiex niġġeddu dejjem fi Kristu. Nitolbu mulej ħares lejna u ismana. U Alla missier lilek nafdaw dawn ix-xewqat tajba tagħna bit-talb li jilħqu l-milja kollha tagħhom bibnek b'Ġesu Kristu Sidna. Hekk ikun. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla ħanin nagħmel li din l-offerta tagħna tkun toġbok biex bis-saħħa tagħha tinfetħilna l-għajn ta' kull barka bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nirringrazzjaw lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien nirringrazzjawk. Għax int fit-tiba tiegħek ħlaqt il-bniedem u wara li bil-ġustizzja tiegħek ikkundannajtu fil-ħniena tiegħek fdejtu bi Kristu Sidna. Bih ifaħħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat, il-koll ferħana jfaħħruk is-smewwiet mas-serafini u mal-qawwiet tas-sema u flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk dan it-tifħir tagħna waqt li bil-qima ngħidulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet.
Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħa l-ħobs, ratt il-ħajr, qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nirringrazzjaw għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħru kun sebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa nitolbu dik it-talba li għallimna Sidna Ġesu Kristu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminijietna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem
natikom is-slim tiegħi la tħares lejn id-dnubit tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Ġesu, dan huwa l-ħaruf talla li ġie biex ineħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ġisem ta' Kristu. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Grazzi, Sinjur Alla, U aħfir li, Sinjur Alla. Nitolbu. Nitolbuk mulej li dan il-misteru tas-sema iqaddisna fir-ruħ u fil-ġisem biex kif nissieħbu ma' ibnek fid-dbatijiet tiegħu, aħna u nxandru l-mewt tiegħu, hekk ukoll niksbu fil-glorja il-wirt miegħu u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Imbirku l-mulej inroddu ħajr lill-Alla.
twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Alla tana smat talbtana ħlesejna waqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-inti omna, għalik jismat talbtana, Ġesu twilet għalina, u rrid ikun iben bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubitna, ħarisna min nar tal-infern, ħulġenna miegħek l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw l-ewwel misterju tal-glorja meta sitna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li tritin kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u
u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-inti jomna lik jisma' it-talb tagħna, dak li twilet għalina rrid ikun iben tiegħek bħalna. Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna miegħek l-erweħ kollha wejn lil dawk l-aktar jeħtieġu l-ħnina tiegħek. Ikkonsidraw meta sitna Ġesu Kristu tela fis-sema, missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk da fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Missierna li inti Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-inti jomna lik jisma' it-talb tagħna, dak li twilet għalina rid ikun iben tiegħek bħalna. Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna miegħek l-erweħ kollha wejn lil dawk li l-aktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Ikkonsidraw meta sitna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Santissima, uri l-inti jomna li jisma' it-talb tagħna dak li twilet għalina, rid ikun iben tiegħek bħalna. Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna miegħek l-erweħ kollha bejn il-dawk l-aktar jeħtieġu l-ħniena tiegħek. Ikkonsidraw meta sitna Marija ġiet imtella fis-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun dak li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-inti jomna li jisma' it-talb tagħna, dak li twilet għalina rid ikun iben tiegħek bħalna. Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna miegħek l-erweħ kollha bejn il-dawk l-aktar jeħtieġu l-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw meta sitna Marija ġiet inkoronata mit-Trinità qaddisa. Issirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek,
tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrilna d-nubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, istaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, istaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, istaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, istaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, istaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, istaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, istaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, istaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, istaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, istaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, istaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-inti jomna li kisma it-talb tagħna, dak li twilet għalina rid ikun iben tiegħek bħalna. Ġesu aħfrinna d-nubitna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna miegħek l-erweħ kollha wejn il-dawk l-aktar jeħtieġu il-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħniena ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik li lek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva, li lek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk il-għajnejn tiegħek tal-ħniena, urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, aħfrinna d-nubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, istaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, istaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qajt talb tagħna, Kristu il-qatt talb tagħna, Missier Eternalla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddis Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlapa lina, imqazza Umm Alla, itlapa lina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlapa lina,
ta' Kristu, itlab għalina, il-Knisja, itlab għalina, il-ħnina, itlab għalina, tal-grazzja talla, itlab għalina, muxebba, itlab għalina, it-tama, itlab għalina, li żjed safja, itlab għalina, li żjed nadifa, itlab għalina, bla teba, itlab għalina, li tistħoq l-imħabba, itlab għalina, tal-aġeb, itlab għalina, tal-parir it-tajjeb, itlab għalina, ta' min ħalaqna, itlab għalina, ta' min salvana, itlab għalina, xebba kollok aqal, itlab għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlab għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlab għalina, xebba kollok seta, itlab għalina, xebba kollok ħnina, itlab għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlab għalina, mera tal-qdusija, itlab għalina, tron tal-erf, itlab għalina, bidu tal-ferħ tana, itlab għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlab għalina, amara ta' kull grazzja, itlab għalina, amara ta' kull tiba, itlab għalina, warda mistika, itlab għalina, torri ta' David, itlab għalina, torri ta' Lavorju, itlab għalina, dar ta' Deb, itlab għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlab għalina, bib tas sema, itlab għalina, kewba ta' filgħodu, itlab għalina, saħħa tal-morda, itlab għalina, kien tal-midimbin, itlab għalina, faraġ tal-imniktin, itlab għalina, faraġ tal-immigranti, itlab għalina, għajnuna tal-insara, itlab għalina, sultana tal-anġli, itlab għalina, sultana tal-patriarki, itlab għalina, sultana tal-profeti, itlab għalina, sultana tal-apostli, itlab għalina, sultana tal-martri, itlab għalina, sultana tal-konfessuri, itlab għalina, sultana tal-verġni, itlab għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlab għalina, sultana mnisla minar l-ewwel teba, itlab għalina, sultana mtella fis-sema, itlab għalina, sultana tar-Rużarju mqaddis, itlab għalina, sultana tal-familja, itlab għalina, sultana tal-paċi, itlab għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bl-istess Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xjaten u lill-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija għedet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u l-ħarsien minn kull deni. Amen. Hekk ikun. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek.
Atina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, ek li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin tiegħu.